Għall-ewwel darba il-kunsilli lokali se jibbenefikaw minn skema għal proġetti ta' żvilupp sostenibbli fil-komunità, skema ta' 800,000 euro. Dan tħabbar waqt laqgħa li saret bejn il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli, id-Direttur għall-Iżvilupp Sostenibbli George Sajt u l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali Mario Fava. F'din l-iskema il-Kunsill Lokali huma mħeġġa jipproponu proġetti li jkomplu itejbu l-kwalità tal-ħajja ta' residenti u li jkontribwixxu għal ġid soċjali, ekonomiku u ambjentali. Dan se jwassal għal titjib fl-aċċessibilità, il-ħolqien ta' spazji miftuħa u l-maniġġjar tal-iskart fost l-oħrajn. Fi kliem il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, din l-iskema se tgħin lill-kunsilli jilħqu l-għanijiet tagħhom. Nemmnu bisħieħ li bħala katalisti fil-lokalitajiet il-kunsilli għandhom ikollhom rwol primarju u ewlieni li jagħtu kwalità ta' ħajja aħjar lir-residenti tagħhom. Ċertament li dawn il-fondi ħajkunu qegħdin jintużaw mill-kunsilli lokali sabiex propju jilħqu dan il-lan. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli spjegat li l-Kunsill Lokali huma mistiedna japplikaw għal din l-iskema bi proposti li se jitwettqu fix-xhur li ġejjin. L-aħjar proposti se jibbenefikaw minn finanzjament sa 85% tal-ispiża għall proġett sa massimu ta' 300,000 euro. L-applikazzjonijiet se jibqgħu miftuħa sa 23 ta' Settembru li ġej.